Il-ħtieġa l-bidla sħiħa fil-qasam tal-ippjanar f'pajjiżna issa hija aktar urġenti minn qatt qabel. Dan sqarru l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg f'intervista mal-Gazzetta Kulħadd fejn tkellem dwar ir-riforma li qed titfassal b'konsultazzjoni mal-pubbliku ġenerali u dawk kollha interessati, bilan li ssaħħaħ ir-responsabbiltà, il-kontabilità u serjetà fid-deċiżjonijiet relatati mal-iżvilupp f'pajjiżna. U stqar li min żbalja fil-passat għandu jħallas ta' emilu u dan il-proċess għandu jimbotta lejn ippjanar aktar trasparenti, sensibbli u sostenibbli. One News ukoll iltaqa' mal-Perit Buttigieg li spjeganna iżjed dwar l-importanza ta' din id-deċiżjoni amministrattiva. Il-riforma kien hemm bżonna għaliex konna qegħdin f'sitwazzjonijiet fejn żvilupp jista' jibqa' għaddej waqt li persuna jkun għamel appell kontra dak l-iżvilupp. Mela allura minn hemm bdejna biex naraw fejn irridu naslu biex propju nagħtu a fair hearing lil kulħadd, a fair hearing għal min qiegħed jiżviluppa, għal min qiegħed joġġezzjona u għall-awtorità wkoll. B'differenza minn approċċ konsolidat, il-Gvern għażel li jżomm diversi liġijiet u regolamenti distinti biex jiggarantixxi indipendenza bejn l-Awtorità tal-Ippjanar u Tribunal ta' Reviżjoni. Fl-istess waqt, ġew introdotti 3 avviżi legali li jkopru aspetti speċifiċi bħal konċessjonijiet u regolarizzazzjoni kemm fiż-żoni ta' żvilupp kif ukoll lil barra minnhom. Dan għandu jippermetti proċess aktar tekniku, preċiż u adattabbli. Fost l-elementi l-aktar diskussi fil-proċess u s-saħħa li qed tingħata liċ-ċittadini biex jappellaw kontra permessi ta' żvilupp. Il-proposti jagħmlu ċar li kull xogħol ta' kostruzzjoni għandu jiġi sospiż għal massimu ta' 10 xhur jekk ikun hemm appell pendenti. Dan għandu jagħti aktar serħan il-moħħ lil dawk affettwati minn żviluppi f'żoni residenzjali jew ambjentalment sensittivi. Il-Gvern ukoll qed jipproponi opportunità ta' darba lil dawk li għamlu żviluppi illegali biex jirrapportaw u jħallsu multi sostanzjali. Skont il-proposti, kull min jirsaq fil-perjodu ta' 4 snin jista' jagħmel dan mingħajr ma jiffaċċja enforzar immedjat, iżda biss jekk l-iżvilupp tiegħu ma jaffettwax lil ħadd ieħor b'mod negattiv. Wara dan il-perjodu, l-awtorità se tkun obbligata timxi b'miżuri jiebsa. Fil-fatt il-multi għall-abbuż se jiżdiedu b'mod drastiku minn massimu ta' 50 euro kuljum għal massimu ta' 2000 euro kuljum. Minn barrek, min ma segwix il-permessi se jintalab iħallas multi għolin ħafna biex inkiseb status ta' konċessjoni jew regolarizzazzjoni, b'differenza kruċjali bejn dawk li żviluppaw qabel u wara l-1994. Dan anke biex jiġu protetti persuni li jintortament ikunu investew fi proprjetà li wara li nataw aktar self mill-banek fuqha tkun instabet xi irregolarità. Barra minn hekk ukoll qegħdin nipproteġu lil dawn il-ħafna koppji li qed jixtru mingħand żviluppaturi jew inkella mingħand nies li ovvjament għall-ewwel darba jkunu qegħdin jagħmlu l-iżvilupp imma jkunu qed ibijawh għal terzi persuni biex mhux jiġu f'sitwazzjoni fejn żvilupp li kien jinxtara bil-permess li anke il-banek selfu l-flus fuq dak l-iżvilupp li kien bil-permess. Imma f'daqqa waħda da inġibet il-permess, allura hemmhekk fejn wieħed min-naħa tiegħu ikollu iċ-ċertezza li l-permess tiegħu huwa wieħed validu u san. L-użu ta' teknoloġiji moderni bħal drones u satelliti se jagħti spinta lill-inforzar biex jiġu identifikati l-legalitajiet ban wieħed u ċar li jiġu rispettati kemm ħtiġijiet tal-iżvilupp kif ukoll l-identità u l-wirt naturali ta' Malta. Buttigieg tenna li l-Gvern qed jirċievi firxa wiesa ta' reazzjonijiet mill-pubbliku fejn s'issa hemm aktar minn 600 sottomissjoni, inkluż minn dawk li appoġġjaw ir-riforma kif ukoll l-oħrajn li jemmnu li l-proposti jistgħu jġibu konsegwenzi mhux mixtieqa. Il-konsultazzjoni pubblika għandha sa 7 ta' Settembru li ġej miftuħa u suġġerimenti jistgħu jiddaħħlu fis-sit publicconsultation.gov.mt.